Waqt intervista mal-preżentatur Andrew Azzopardi, Michelle Muscat tirrakkonta dwar ħajjita. Tajt kemm il-volontarjat kien dejjem importanti għaliha. Kien fil-volontarjat waqt li kienet tagħmel xogħol għall-komunità qalet Michelle Muscat li ltaqet għall-ewwel darba mal-mexxej laburista Joseph Muscat. Dal-aħħar 4 snin sibt li ħafna minn dawn l-entitajiet li jieħdu ħsieb dawn il-problemi, kull min resaq lejja u talabni l-għajnuna tiegħu tħalt għaliha bis-serjetà, ġifieri ma nafx kemm il-mixja nagħmel u nagħmelhom from start to finish, ġifieri mhux imur għar-ritratt. Permezz tax-xogħol tagħha, Michelle Muscat tajt li tiltaqa' mal-inkwiet ta' ġenituri ta' persuni b'diżabilità. Imma l-iktar ħaġa li tweġġa ġenituri hi fejn ħajjexu dawn id-nies meta huma jmutu. Michelle Muscat tajt ukoll li hawn ħafna burokrazija għal każijiet ta' persuni li ma jkunux twildu b'diżabilità iżda jkunu spiċċaw b'diżabilità konsegwenza ta' xi marda jew inċident. Issemmi każ partikolari fejn tifla ta' 3 snin daħlet biżbal f'ħanut tal-laħam u spiċċat involuta f'inċident ikraħ. U meta marru għall-għajnuna sabu li għax dit-tifla ma twildiċ bid-diżabilità m'għandix dritt għal ċertu għajnuniet. Huwa importanti li l-politika fil-futur tindirizza l-problemi li jolqtu direttament lill-familji, tajt is-Sinjura Muscat. Sewwa li jkollok ħafna proġetti għaddejjin, imma finalment il-bread and butter issues u l-affarijiet ta' kuljum ta' inti familja li tħalt fiha taf x'inhu l-proprjetà, kif se naqduhomla u kif se nħarsu mill-ġenerali għall-personali. Meta kienet mistoqsija dwar il-ħajja personali tagħha, Michelle Muscat qalet li minkejja li baqgħet attiva fix-xogħol, xorta l-prijorità tagħha jibqgħu it-tfal li tagħmel minn kollox biex jgħixu ħajja normali. Mhux għaskapitu tal-ħajja personali ġifieri fejn jitlu tfal. Ġifieri jekk jiena hemm bżonn li jiena ngħinu x-xogħol eżempju paperwork jew preparazzjoni jiena nagħmilha wara li jorqdu tfal, wara li jkollu kollox settled fid-dar x'wara nibda fl-11 ta' bil-lejl.